Id-Dipartiment tat-Taxxi f'pajjiżna spjega kif se taħdem it-tariffa ta' 3 euro fuq kull prodott differenti importat minn pajjiżi terzi li ġiet introdotta mill-Unjoni Ewropea biex tassigura kompetizzjoni ġusta bejn il-bejgħa fl-Ewropa u dawk barra. Din se tibda tapplika mill-ewwel ta' Lulju. Fi stqarrija ftit tal-jiem wara li l-Malta Post kienet ħabbret tali tibdil fir-regolamenti ta' dwana tal-Unjoni Ewropea, id-Dipartiment tat-Taxxi ta' diversi eżempji kif u fejn se tapplika t-tariffa. Ingħati li pereżempju pakkett illi fih par żarbun se jkun suġġett tal-taxxa ta' 3 euro apart il-VAT. Pakkett li inkludi par headphones, charger u phone case, minħabba l-fatt li dawn huma prodotti differenti minn xulxin, kull wieħed se jkun suġġett għal dazzju ta' 3 euro u l-VAT. F'eżempju ieħor illi jingħata pakkett li fih flok ta' materjal partikolari u flok ieħor differenti ukoll se jkun suġġetti għal dazzju ta' 3 euro fuq iż-żewġ prodotti magħhom irid jitħallas ukoll il-VAT. Min-naħa l-oħra pakkett b'żewġ flokkijiet l-istess se jkunu suġġetti għal dazzju wieħed ta' 3 euro minħabba l-fatt li għandhom kodiċi jew it-Tarek Classification Code illi hu numru ta' identifikazzjoni identiku.